and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. العدوى الطيبة نلقاكم القديسة tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rrid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li ġajt taħtinna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej sewwa fi qlubna l-grazzja tiegħek ħattejna rrasnu l-ġibda tagħna għall-ħażen u tqawwina biex inħarsu il-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan, flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Illu il-ktib tal-profeta Osea. Dan jgħid il-mulej. Erġa' dur Iżrael lejn il-mulej Alla tiegħek. Għax int tfixkilt minħabba fi ħżunitek. Ħudu kliem magħkom. Duru mill-ġdid lejn il-mulej u għajdulu int tneħħi l-ħażen kollu. Ilqa' tajjeb u rroddu frott xuftejna. L-Assirja ma salvaniex, fuq żimel aktar ma nirkbux. Lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna lil xogħol idejna. Għandek lil tim isib il-ħniena. Naħfrilhom għad li jxewxu kontrija. Min qalbi nħobbhom għaliex il-korla tiegħi reġgħet lura minn fuqhom. Jien għad inkun għal-Iżrael bħal nida, ħajjiftaħ bħal ġilju, eru u jxenxel bħal siġra tal-luq, jinfirxu r-rimijiet tiegħu, żbuħitu ta' siġra ta' żebbuġ u jkun ifewwaħ qisu Libanu. U jerġgħu jiġu jamru taħt id-del tiegħi. Isiru qishom ġnien, jisbieħu qishom dilja. Imbit tal-Libanu tkun tistħajjilhom. X'għandi x'naqsam mal-idoli Efraim. Kont jien li weġġibtek u jien inħarsek. Għalik jien bħal ċipressa dejjem tħaddar. Minni tikseb il-frott. Kull min hu għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ. Ħajjarafhom kull min hu bil-għaqal għax il-mulej it-triqat tiegħu dritti.
il-ġusti jimxu fihom, iżda jitflixklu fihom il-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Klim li ma nafux qiegħed nisma'. Naħħejtlek it-tabija minn fuq darek. Ħlistlek idek mill-irfieħ tal-qoffa. Fid-dwejja sejjaħtli u jiena ħlistek. Flimkien, jiena il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Bleħen moħbi bħal frada u Eġibtek, dejn l-ilma ta' Meriba ġarrabtek. Ismani poplu tiegħi ħanlumek. Izrael, mhux li kont tismani. Flimkien, jien il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Ma jkollokx għal ieħor f'nofskom. Tinxteħiġ quddiem Alla barrani. Jiena l-mulej Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Flimkien, jiena il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fi triqati, lilhom nitmagħhom b'qamħ mill-aħjar, inxebbaħhom blasel mill-blad. Flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Indmu jgħid il-mulej għax is-saltna ta' smewiet waslet. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu staqsih liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu jiġbu, l-ewwel wieħed huwa dan. Isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu. U int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan, ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb sewwa qiegħed tgħid mallem għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha, u tħobb il-lajrek bħalek innifsek u aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta raħ kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla u ħadd ma kellu l-ħila jistaqsi iżjed. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu hawnhekk fl-Evanġelju skont San Mark għall-mistoqsija li għamillu wieħed mill-kittieba. U dan staqsih liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Kienet mistoqsija li jagħmluha ħafna dak iż-żmien. U jagħmluha ħafna għaliex kellhom ħafna kmandamenti, liġijiet, preċetti, kellhom il-fuq minn 600. U allura kultant kienu jiddiskutu bejniethom
imma liema wieħed l-iktar importanti jiġi l-ewwel. U din hi l-mistoqsija li għamel dal-kittieb lil Ġesu. U Ġesu iwieġeb għall-mistoqsija tiegħu liema huwa l-ewwel. U jgħid l-ewwel wieħed huwa ħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. Dan huwa l-ewwel kmandament. Inti għandek tħobb il-mulej b'mod sħiħ b'ħajtek kollha mingħajr kundizzjoni. Imma mbagħad Ġesu jagħmel ħaġa ġdida illi jgħid u t-tieni u dan ħobb il-lajrek bħalek innifsek u jaqadhom. Jgħid ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. U l-messaġġ jidher li wasal fil-fatt il għaliex il-kittieb meta jgħidlu sewwa qiegħed tgħid u kollu mbagħad qed iwieġeb il-Ġesu jaqadhom flimkien dawn iż-żewġ kmandamenti. X'qed jgħid Ġesu meta jaqgħad flimkien dan l-ewwel kmandament u t-tieni wieħed u jgħid li flimkien jiġu l-iktar importanti. Ġesu qed jgħid l-ewwel nett illi hija l-imħabba fil-qalba tal-ħajja tagħna. L-imħabba li biha Alla jħobbna u aħna nirrispondu għaliha u għalhekk l-ewwel imħabba tagħna u Alla mod sħiħ. Hemm huwa l-ewwel. Imma mbagħad qed jgħid ukoll Ġesu illi jekk verament tħobb l-Alla se tħobb ukoll lil għajrek, lil proxmu tiegħek. U dawn imorru flimkien. U nafu li Ġesu kemm il-darba urina dan niftakru meta kien qal l-opri tal-ħniena, niftakru meta kien semma kif tgħin lil dawk li huma fil-bżonn u jgħid kull ma għamiltu mal-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Imma għaqad flimkien l-imħabba lejn dawk li huma fil-bżonn ma l-imħabba leħ. U nafu li anki San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu jispjegata tajjeb ħafna anzi bi kliem qawwi dan li qed jgħid Ġesu. Jgħid jekk wieħed jgħid li jħobb il-Alla u jobgħod il-ħuħ dan hu giddieb. Għax kif tista' tħobb lill-Alla li ma tarax u tobgħod il-ħuk li tara. Jgħid dan l-kmandament li tagħna li aħna nħobbu lill-oħrajn. U hemmhekk naraw kif hija din l-imħabba li għandha dejjem tmexxi l-ħajja tagħna. Il-messaġġ huwa importanti ħafna għal ħajjitna llum. Il għaliex aħna verament inkunu qed ngħixu tan sara meta ngħixu dil-kelma li qed jgħid Ġesu l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn l-oħrajn. U qed jgħid li m'għandniex nifirduhom kif kultant jiġri. Għax jista' jiġri li inti tgħid ħamur il-quddies u ċ-ċelebrazzjonijiet u nuri l-imħabba tiegħi lejn Alla. Ma mbagħad jekk inti tgħid imma l-proxmu ma rridx naf bih, dak il-bliedem ma rridx naf bih, hemm hawnhekk diviżjoni. Allura laqas hija verament l-imħabba lejn Alla li nuru meta niċċelebraw flimkien jekk inti se ġibruħek hekk mal-oħrajn. Imma l-kontra wkoll. Hawn min jgħidlek jiena m'hemmx quddies għalija x'jiena inħobb il-proxmu biżżejjed. Isu qed tifret l-imħabba li turi lejn Alla f'ċelebrazzjoni hekk importanti, ċentrali għalina il-quddiesa. Mill-imħabba lejn l-oħrajn. Ġesu qed jgħid m'għandux ikun hemm firda flimkien dawn imorru l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn l-oħrajn. U għalhekk dan huwa li qed jgħid lilna llum u qed jgħidilna biex ngħixu din l-imħabba b'mod sħiħ dejjem l-imħabba
lejn Alla li mbagħad nurruha lejn l-oħrajn. Meta aħna niltaqgħu flimkien għaċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa huwa mument fejn nuru tassew il-Alla li nħobbuh, qed nirċievu l-imħabba minn għandu u nuru li aħna nħobbuh. L-istedina ta' Ġesu hija biex inkomplu ngħixu din imbagħad mal-oħrajn, speċjalment fil-ħajja ordinarja ta' kuljum. Għax l-imħabba tintwera fl-affarijiet iż-żgħar l-ewwel, f'kelma li tgħid tal-ġid, fit-tbissima, fil-preżenza ma' min dibati. Hemm turi verament li tħobb. U hemm iridna Ġesu ngħixu l-imħabba leħ meta aħna nħobbu lill-oħrajn. Jew nitolbu l-Mulej illum, Mulej, imlina bl-imħabba tiegħek, ejna biex aħna jkollna qalbna dejjem mimlija imħabba lejk u li din nurruha fl-imħabba lejn l-oħrajn, speċjalment lejn dawk l-aktar fil-bżonn. Issa nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Nkunu lejn mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ixxandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbu Mulej biex inti timlina bl-imħabba tiegħek, tgħinna biex ngħixu din l-imħabba lejk u lejn l-oħrajn fil-ħajja tagħna ta' kuljum nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Lum huwa jum il-mara, 8 ta' Marzu, nitolbu mu speċjali għan-nisa, tolbuk Mulej għan-nisa kollha biex ikun hemm rispett sħiħ lejn id-dinjità u d-drittijiet tan-nisa fil-mumenti kollha tal-ħajja. Mill-ewwel mument meta għadhom laqas twildu ikun hemm rispett lejn il-ħajja, id-dinjità, id-drittijiet tagħhom sa tmiem tal-ħajja nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għal paċi fid-dinja, paċi fl-Ukrajina, fl-Art Imqazza, f'Gaza, għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex aħna ikonna qalbna dejjem mimlija ħniena u mħabba lejn dawk illi b'xi mod jew ieħor jonqsuna u li naħfru bħalma inti għallimtna naħfru minnu ħati għalina nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex int Mulej tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għat-tiġid tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Fi ħniena tiegħek Mulej ħares lejn id-doni li qegħdin nikkonsakrawlek biex ikunu jogħġbuk u jiswew lilna għas-salvazzjoni tagħna.
بكريستو سيدنا. Amen. المولي معكم. U miegħek ukoll. نرفع قلوبنا لفوق. Nerfawhom lejn il-mulej. نزحى للمولي لتانا. Ek sewwa u xieraq. سوى وشيرة تسوى مولي مصير قديس alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk ma nqaddesinu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smewit, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sena ta' biex mirrajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int o salvatur ta' dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridin kif is-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għadina llum, u għafrilna d-dubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi.
La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi nubit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubit ta' dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba arbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li l-grazzja qawwija tiegħek taħdem sa fl-eruq ta' ruħna u ġisimna biex fidwa sħiħa niksbu għal kollox il-misseri qaddisa li fihom ħadna sehem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-ħames doni li Dunkarm jitlob fuqhom u għalihom fit-tieni strofa tal-Innu Malti huma id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u sliem. Fit-tieni riflessjoni nixtieq li nieqfu ftit naħsbu fuq id-don sabiħ tal-ħniena.
nisnaw ngħidu li l-ħniena hija l-qalba ta' dawn il-5 doni, għax il-ħniena, ir-rigal kbir ta' Alla, tagħmilna nixbħu tassew li l-ħalliq tagħna. Kunu perfetti bħalma hu perfett missieri li hu fis-smewwiet li jidbat ix-xita fuq il-ħżiena u t-tajbin, itella x-xemx tiegħu fuq il-ħżiena u t-tajbin. Il-muliet jgħidilna l-imħabba tiegħek tittkun imħabba ta' modrija, imħabba ta' kompassjoni, imħabba ta' tenerezza. Dan kollu jinġabar fil-kelma sabiħa ħniena li tħenna l dak li jkun, mhux biss li tgħinu meta jkun fil-bżonn, imma li l-atteġġjament tiegħek ikun dejjem li jħabbat qalb ma' l-proxmi tiegħek. Il-ħniena ta' minna verament għanin kemm għandna bżonn il-ħniena. Il-ħniena ma' nfusna, il-ħniena mal-ħolqien, il-ħniena mal-ġenerazzjonijiet futuri. Ejjew naħsbu wkoll li r-responsabilità li għandna hija mhux biss biex aħna nkunu ngħixu tajjeb imma li nieħdu ħsieb li min jiġi warajna ikollu l-frott tal-ħniena, tal-imħabba, tal-kura, tal-kompassjoni li nuru ma' xulxin, nuru mal-ħolqien u allura naħsbu wkoll f'min ġej warajna. Jiena nawgura li f'dan iż-żmien tar-Randan aħna nagħmlu l-esperjenza sabiħa tal-ħniena ta' Alla. Wara kollox is-sagrament tal-qrar huwa dan huwa s-sagrament tal-ħniena ta' Alla lina. U Ġesu jgħidilna jekk inti ma taħfirx lil ħuk, kif tista' tippretendi li Alla jaħfirlek? U din Ġesu jinsista ħafna fuqha, aħna nitolbu maħfra ta' dnubietna l-aħwa f'dan ir-Randan, ejjew nimpenjaw ruħna li naħfru lil xulxin, nuru ħniena ma' xulxin. Fjum il-mara l-lum nofru dan ir-rożarju għan-nisa kollha, nofruh biex ikun hemm rispett għad-dinjità u d-drittijiet tagħhom sa mill-ewwel mument ta' tnissil tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-rwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum waffrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek
Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern, u ġenera l-weħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellaw. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi saat natek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna kuljum għatina l-lum, u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera l-weħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi saat natek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna kuljum għatina l-lum, u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minnat tal-infern u ġenera u kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum u għafrilna n-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minnat tal-infern u ġenera u kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fil-ħammis misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum u għafrilna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnha tal-infern u ġenere u kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum u għafrilna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattijom u mulejn mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem id-dililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Hen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Hen għalina. Spiritu qaddis Alla. Hen għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Hen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta'
Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-Ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu itħollalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek li l-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.